Il-viċi kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenech Adami reġa' insista li huwa kuntent bil-mod kif is-sindku tal-Mosta mexxiet fl-aħħar tliet snin. Dan minkejja li għażlet il-kumpanija ta' żewġa sabiex tiddeċiedi li ma toroq fil-Mosta m'għandhomx isiru u dan minn wara dar il-Kunsill Lokali. Kif ġa spjegajtlek is-sindku, il-Kunsill Lokali tal-Mosta fl-aħħar tliet snin għamel ħafna xogħol ġewwa l-Mosta. Fil-Mosta hemm aktar minn 90 triq li huma fi stat diżastrus u li huma responsabilità tal-Kunsill Lokali. Lir-residenti ta' dawn it-toroq li wħud minnhom ilhom ma jsiru bejn 25 u 30 sena, is-sindku qatt ma spjegatilhom għaliex abbażi tar-rapport ta' żewġa ħalliet it-triq tagħhom barra. Però jidher li l-Beppe Fenech Adami din ma tagħmilux differenza. Kuntent bl-aġir ta' sindku ta' Mosta. Iva, jina ġanarġen ikkonferma li jina kuntent bil-ħidma li saret ġewwa il-Mosta minn Kunsill Lokali immexxi bil-Maġġoranza Nazzjonalista. Skont Beppe Fenech Adami, il-poplu Mosti jista' jara r-riżultati tal-ħidma tal-Kunsill Lokali tal-Mosta. Però meta llum il-poplu tal-Mosta qed jara r-riżultat tal-ħidma tal-Kunsill Lokali li issa spiċċa t-term tiegħu, jista' bil-fatti jikkonferma illi f'dawn it-tliet snin saru numru kbir ta' toroq ġol Mosta. Iżda residenti Mostin sostnew mod ieħor u meta ltqajna magħhom f'żona wara oħra, spjegawlna kif meta kellmu lis-sindku u l-kunsiliera tal-Partit Nazzjonalista dwar il-qagħda ta' triq tagħhom ftit illi xejn ingħataw widen.